Il-ħadd it-tajjeb. Illum, id-29 ta' Ġunju, is-solennità tal-Martirju ta' San Pietru u San Pawl, festa qadima ħafna li tiċċelebra l-importanza ta' dawn iż-żewġ apostli meqjusa bħala pilastri fil-Knisja Kattolika. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Katedral ta' San Pawl ġewwa l-Imdina. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kapitlu Metropolitan.
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Għal-kemm jum il-ħadd illum id-29 ta' Ġunju fil-Knisja Kattolika madwar id-dinja u anke hawnhekk dan il-Katidral Aziz tagħna tal-Imdina qegħdin niċċelebraw il-festa tal-Apostli Pietru u Pawlu li ngħaqdu flimkien fit-tifkira tal-martirju tagħhom fi żmien l-Imperatur Neruni li fil-ktieb tal-Apokalissi jirrappreżenta dak kollu li jfixkel il-missjoni ta' Ġesu tal-Knisja fid-dinja. Il-tradizzjoni tgħidilna li ma mitux fl-istess jum u lanqas bl-istess mod. San Pietru is-sajjied ġie trattat bħalma ġie trattat li mallem tiegħu Ġesu ta' skjaf wara ġie kundannat għat-tislib. Il-tradizzjoni qawwija u kostanti tgħidilna li meta ġew biex isalbuh ma xtaqx jissallab bħal mulej tiegħu Ġesu imma salbuh rasu l-isfel u saqajh il-fuq. Il-martirju tiegħu seħħ fil-Vatikan. Indifen ftit il-bogħod u fuq il-qabar sempliċi u umli tiegħu imbniet il-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan. Pawlu l-Apostlu missierna kien ċittadin Ruman u allura il-pina kapitali għaċ-ċittadini Rumani kienet il-qtuħ tar-ras. Ġie maqtul rib it-Tre Fontane il-bogħod minn Ruma u mitfun fuq il-Via Appia. Anke fuq il-qabar tiegħu imbniet il-Bażilika ta' San Paolo fuq l-Mura. Din hija waħda mill-iżjed festi antiki tal-komunità Nisranija. U bħallum kienu jsir qudies fil-Vatikan, San Paolo fuq l-Mura u anke fil-katakombi ta' San Sebastiano fuq il-Via Appia. Għaliex għal ċertu żmien il-fdalijiet tal-Apostli kienu mħarsa kustoditi fil-katakombi ta' San Sebastian. U fil-fatt hemm miktub Memoria Apostolorum, il-tifkira tal-Apostli. Il-fdalijiet tal-Apostlu missierna San Pawl ta' San Pietru huma wkoll meqjuma fil-Katidral ta' Ruma San Giovanni Laterano. Ejjew nafdaw fl-interċessjoni ta' San Pietru San Pawl aħna u nistqarru ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal din il-festa kbira. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadni ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo. Nitolbu inti timlina b'ferħaddi ta' festa solenni l-apposti San Pietru u San Pawl. Għamel il-Knisja tiegħek timxi fuq it-twissijiet tagħhom kif bihom inti qed fiha is-sisin tar-reliġjon li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Tal-Apostli għal-ħabta ta' dagi is-Sultan Ero biex jaħqarhom.
huwa qabad lil ġagbu rasu. Imbagħad meta ra lil Pietru wkoll. Dan kien fi żmien meta arrestaħ u tefgħu il-ħabs, bagħat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu għassa tiegħu bil-ħsieb li wara lejt iresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. Fl-istess ħin, il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn 2 soldati marbut b'2 ktajjen u kien hemm qases oħra mal-bib tal-ħabs. F'daqqa waħda der anġlu tal-mulej u dawl idda mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu qajmu u qallu qum malajr u l-ktajjen waqgħu minn jdejh. Imbagħad l-anġlu qallu tħażżem u ilbes il-qorq u Pietru hekk għamel. U reġa' qallu dawwar il-mantar miegħek u ejja warajja. Pietru ħareġ u mar warajh bla ma ntebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien veru, stħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni wkoll u waslu ħdejn il-bieb tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew triq flimkien meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdejh. Imbagħad Pietru ġie ftiegħu u qal: issa naf tassew li l-mulej bagħat l-anġlu tiegħu u ħelisni minn id Erodi u minn dak kollu li l-Lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej. Dawk li jibżgħu mill-mulej l-anġli tiegħu jeħlishom. L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża' mill-mulej. Flimkien? Kull ħin imbirek tifħiru dejjem fommi. Bil-mulej tifraħ ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Flimkien? Unollu ismu flimkien. Infittisht il-mulej u weġibni u minn kull biża' ħelisni. Flimkien. Lejh u tiddu bil-ferħ u wiċkom ma jistħiċ.
u midwejja kollha tiegħu ħelsu. Flimkien. L-anġlu tal-mulej jammar madwar dawk li jibżaw minnu u jeħlisom. Ippruvaw taraw kemmu tajjeb il-mulej ħin il-bniedem li jistken fih. Flimkien. It-tieni Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Ngħid għalija ħuti demmi ġa imxerred b'sakrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-tqabida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija il-kuruna tal-ġustizzja li biha f'dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust. U mhux biss lili imma wkoll il dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħalq l-iljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Pietru u fuq din il-plata jiena nibni l-knisja tiegħi u l-bibien tal-infern ma jelbuhiex. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li hu bien il-bniedem? Huma wiġbuh: xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? staqsihom. U qabel xmun Pietru qallu: inti l-Messija bin Alla l-ħaj.
U Ġesu jiġbu u qallu: Ħini jint xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-dem u l-laħam u rikdan imma missier li hu fis-smawit. U jiena ngħidlek inti Pietru, fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u setat tal-infern ma jelbuwix. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawit u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawit u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smawit. Il-kelma tal-mulej tifħi lilek. Id-data ta' din il-festa hija antika ħafna. Waħda mit-tradizzjonijiet li żjed interessanti għali fid-29 ta' Ġunju ta' kull sena fil-belt ta' Ruma antika kienu kun hemm l-anniversarju ta' l-inawgurazzjoni mill-ġdid ta' tempju mibni lill-fundatur ta' Ruma, Romulus, li r-Rumani mbagħad meta għamluh wieħed mill-allat tagħhom f'Ruma pagana kienu jsejħulu Quirinu. U l-anniversarju tal-bini mill-ġdid tat-tempju tiegħu ta' dan l-alla Quirino mill-Imperatur Awgustu kienet propju tiġi ċelebrata fid-29 ta' Ġunju. B'xi mod, id-29 ta' Ġunju ir-Rumani kienu jsejħu din id-data bħala 3 ijiem qabel il-bidu ta' Lulju. Kienet tfakkar il-fundaturi ta' Ruma. U bħalma jiġri f'ħafna festi li nċelebraw aħna l-insara, l-ewwel komunità għamdet lil din iċ-ċelebrazzjoni popolari tal-fundaturi ta' Ruma. Kien hemm festi oħrajn, pereżempju l-21 ta' April, is-17 ta' Frar, daw kienu festi li ċċelebraw il-twaqqif ta' Ruma. Imma din il-festa biex ngħidulek aħna bit-termini tagħna sekondarja saret importanti ħafna l-insara għaliex huma kellhom żewġ fundaturi oħra, ma kinux Remus u Romulus. Fatti Ruma ġiet imsejħa għal Romulus li qatel lil ħuħ Tewmi u mbagħad waqqafu u tal-isem tal-belt lilu nnifsu Roma minn Romulus. Għalihom kienu żewġ apostli umli li kienu l-pedament il-ġdid tal-komunità ta' Ruma, tal-komunità tal-fidi. Sajjiet mill-Galilija, Xmun bin Ġona li Ġesu sejjaħlu Kefas jew Petra jew Petrus bil-Latin, Pietru, u Farizej għaref tal-liġi li kien bħala sena jagħmel it-tinet li kien jismu Sawlu u bħala ċittadin Ruman ukoll kien jismu Pawlus. Għax ċittadini Rumani kienu jieħdu wkoll isem Ruman. U Sawlu ta' Tarsu, illum fit-Turkija, ħal isem Pawlus bħala ċittadin Ruman. Pawlu l-Apostlu missierna. B'risposta għall-arroganza tad-dinja għal pedament ta' Ruma imperjali, mibni fuq l-arroganza, fuq it-tradiment ta' xulxin, xi ħaġa antika di. Imma anke fuq il-mibeda. F'dawn iż-żewġ apostli, pedament ġdid tal-Knisja ta' Ruma, l-insara ammiraw l-umiltà, il-lealtà u l-fedeltà u anke l-imħabba. San Ġwan Pawlu t-tieni kienu ħobb jgħid, isma' jekk taqra l-isem Roma bil-maqlub, inti hemm kelma waħda li tiskopri, Amor. Roma, meta tara fil-mera,
tikteb u taqra Amor. U dan il-pedament il-ġdid tal-Knisja f'Ruma li hija dik li tippresidi li tagħti eżempju tal-imħabba. U l-isqof tagħha is-suċċessur ta' Pietru huwa dak li jippresidi l-Knisja fl-imħabba. Llum qegħdin nagħmlu anke ġabra għall-missjoni tal-Papa Ljun, nitolbu ħafna għalih din l-ewwel festa ta' San Pietru u San Pawl. Bħalissa fil-Bażilika tal-Vatikan il-Papa Ljun qiegħed jagħti l-palju. Il-palju huwa din il-biċċa tas-suf imbirka mill-Papa li titqiegħed fuq il-qabar ta' San Pietru u tingħata lill-Arċisqof Metropolita. Hija tifkira tal-għaqda tal-isqof ma' Pietru u s-suċċessuri tiegħu. B'xi mod hija wkoll relikwja ta' San Pietru għax ġejja minn fuq il-qabar ta' San Pietru ġewwa l-Vatikan. U l-Papa qiegħed jagħti il-paljum hekk jgħidula din il-biċċa skufja tas-suf bislaleb suwed fuqha qed jagħti bħalissa din il-paljum lil diversi arċisqfijiet ġodda biex juri din l-għaqda li għandna fil-Knisja. Illum nitolbu mhux biss għall-Papa Ljun, imma biex aħna wkoll bħala Knisja f'Malta ikonna dan l-istil ta' ħajja, l-umiltà, narfu id-djufija tagħna u l-qawwa tal-ħnina ta' Alla f'ħajjitna. Ngħixu b'fedeltà. Pietru u Pawlu kienu dgħajfin midinbin it-tnejn li huma ma urew fedeltà li Ġesu sal-aħħar, saċ-ċarċir ta' demmhom. U fuq kollox f'dinja li għandha bżonn ħafna paċi inkunu xhieda ta' mħabba konkreta. Tkun din il-barka u t-talba tal-Apostli Pietru u Pawlu fuqna, fuq id-dinja, fuq il-Knisja kollha. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier, aħna niċċelebraw il-festa solenni fġieħ San Pietru u San Pawl, nitolbuk tkattar fina l-fidi biex it-talb li nagħmlulek ikun imnebbaħ mill-Ispirtu tiegħek li jaf aktar minna x'inhu taġid għalina. Saħħaħ il-Knisja fil-fidi fik biex kull ma twetta jibda fik u fik jintemm u tibqa' dejjem mibnija fuq is-sissin sodi tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żomm taħt il-ħarsien tiegħek il-Maltin kollha biex jozzu dejjem il-fidi li waslilna San Pawl missierna u jgħixuha bil-fedeltà kollha f'kull qasam ta' ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun ma dawk kollha li waslu il-kelma tiegħek lit-tfal u żgħażagħ biex fuq l-eżempju ta' San Pietru jgħinuhom isiru jafuk u jħobbuk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Birek il-familji kollha tagħna
biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-talim tal-Apostli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejn lil dawk li m'għadhomx jgħixu l-fidi tagħhom biex mill-ġdid iduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura fi ħdanek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier fidili l-qadawn it-talbit tagħna u għat-talb ta' San Pietru u San Pawl għajna ninaqdu iżjed miegħek fil-fidi u fl-imħabba. Aħna u nittamaw li qed ngħixu miegħek fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li t-talb tal-Apposti San Pietru u San Pawl iwassal quddiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek u bl-istess talb ikollha għajnuna biex niċċelebraw dan is-sagrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax intoġbok timlina bil-ferħ
bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru l-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mallem għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael li ieħor xerret l-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għaliha sejjaħtilhom. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sar rebħa tal-martirju u fil-ġieħ lid-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis tassew int mulej u jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemс tanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ngħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi radlek il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, brat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli b'mod speċjali l-Apostli San Pietru u San Pawl u l-martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Ljun Lili, qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jogħġbok issejħil għal għandek minn din id-dinja. Għamel mrija mitu fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal ħajja. Ħenna li ħutna mejtin għal dal kollha li ħallew ħajjit sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek. Fi Kristu Sidna li bih tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla
danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun ifejħa.
Nitolbu. Issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sagrament nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja hekk li nitwettu dejjem fl-imħabba tiegħek u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna maqudin fil-qsim tal-ħobs u t-tagħlim tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-barka tal-Apostli. Il-mulej ma'kom. Imbirku lil-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Liberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa fis-solennità tal-martirju ta' San Pietru u San Pawl. Qawwina mulej Alla tagħna bit-talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Għati lill-Knisja tiegħek l-għajnuna kollha meħtieġa sabiex tkun kapaċi tara fis-sinjali ta' żminijiet. Fuq kollox, nitolbuk inti bħala l-Alla tagħna tagħtina l-erf li nifhmu u narfu inti x'tixtieq minna fiċ-ċirkostanzi tal-lum. Bħalma San Pietru u San Pawl taw xhieda għalik bil-mod kif għexu ħajjithom, hekk hija wkoll ix-xewqa tagħna li nkunu xhieda ħajja tiegħek. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.